Konsil lokali bitmexija laburista fetaħ Activity Center fil-gżira li dwaru l-Partit Nazjonalista kien li dan għatma kien ser jirnexxi. Illum mizdata ta' ir jum residenti tal-gżira għet jibbenefikaw minn dan l-Activity Center. Fl-istess lokalità reġat infethet librerija li kienet inal taħt Konsil nazzjonalista saru kol pitx sintetiku tal-futbol, kifu kol sar maintenance u refurbishment fil-housing estate tal-gżira. Il-mexej laburista Joseph Muscat elenka dawn s sucċessi bħala xieda tala fit fitmexija li bija mexa dan il kunsil lokali b-maġoran laburista. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fi il kunsil tal-Europa li ju s ta dan il kunsill lokali, Joseph Muscat għalli laqal tal kunsill lokali irnexilu ġib bit tajbin li binnom jibbenifikaw ta kuljum ir residenti tal-gżira. Tubju l-akbar soddisfazzjon kien illi kanna programma elettorali El <gry> li wettaqnieh kollu fil-limitu tal possibbli pero wettaqna affarijiet ukoll koll illi ma kienux il programma elettorali taħna u dik tamilna kburin immens. Is-sintku Gris Bonit semmat l-ettoro li għetisiru per mes tal-fondi tal-Kunsil Lokali. Triq Nikola Kottoner, triq li makulata kunċizzjoni kifu koll triq Korridġ. Din tala ħarka l-assir fondi tal-Kunsil Lokali għar li baqat masaret għat mill skema residenziali tal-Gvern. Saru toroq ġodda. Inqalaw, kellum basement, ħafna tajieb sar ħafna xol, utli. Housing estate inata, reversing ġdiet ukoll, bankini ġodda. Fl-lawskers tal-gżira saru ħafna xol fejn et kien imbena mnew ġodda sar ħafna xogħol anka fuq indava. Pala rezident <usur> li jarkuż il-ħadem u <usur> nappoġġa ħafna u nispera li komplu jahdmu ma maħadmu. Il-Konsil Lokali beda l-ewel fasi biex jitranġaw il-bankini kolla tal-gżira. Bittini u t-tillet fazi ta' dan il-proċet jisiru fl-leġizlatura oħra, jekk u konem Konsil Lokali ġdijt laburista. Kris Bonnet jgħajt li l-problemi jewlenin tal-gżira jibqa u traffiku unnu għasta parkeġ. Sfortunatament, ħafna mill-problemi li għanda gżira Ma jistawx iġu solvuti mill-Konsil Lokali, izda jirdu iġu solvuti mill-Gvern ċentrali. Il-Gvern ċentrali kważi għatma semana issa bdejna nagħmlu xi ħaġa fuq flooding, però xorta mhux bizzejet Il-mexej Laburista Joseph Muscat Muskat, li jemmen li l-elezzjonijiet lokali fil-gżira ser ikunu diffiċli ħafna għal partit Laburista. Iżda kunsill lokali ġdid Laburista ser jiffoka fuq it-toroq residenzjali, fuq li jkun negozju u biex il ftajim tal-gvern mal-midi u jisiru l-iżviluppi sportivi u soċjali mweda. Dwar dan l-aspett gvern ġdid ser għara li dan il-ftejim ikun rispettat għal Joseph Muscat. Il-mexej Laburista temjajt li Lokali, il konsilli Lokali għandhom ikunu kontra l-burokraziji u il l-familji u n-negozji. Gvern ġdijt minna ħatijaw ser ikunet i wassal il qoddim l-Stormwater Plan u l-Flood Relief Project. Dan biex jissaħħi x-xol tal-Konsilli Lokali li ta' kull sena jgħamel pressjoni fuq dawn il-proġetti.